Morales. Mario Morales, grazie tal-li l-qat li sedina l-VIP Lunch, kif inti? Grazie li l-ek tal-li sedina, jina jgħet. Tajjeb. Għalli tal-li għandi naħseb li jgħet mux ħażin. Għalli, tajjeb, tajjeb ħafna. Jina nishtiq li, ovvijament, kil-bambini tini l-grazzi nkun bħalek, ġifieri. Nawguralek, nawguralek, tata x'qalbek. Grazzi, mela, preżentajt lek il-menu, din hija logħba sempliċi ħafna, ġifieri fil-verità intervista forma ta' logħba, għażel starter main course u deserta, u hekk għandi setta mistoqsijiet, jinti tista' tagħmel pass, però jekk tagħżel li tagħmel pass fuq xi waħda minnhom, ġifieri ma tirrispondix. Mela żgur bħala bel. Ikol żgur jien. Mela l-ikol kollha, l-ikol kollha. Ħan ikol żgur. Tajjeb, tajjeb, mela, xi plat ħalli tinnibdew bih. Mela, l-starter jiena naħseb li octopus and garlic. All right, mela l-ewwel platt octopus and garlic, it-tieni platt, il-platt prinċipali ta' Mario. King prawns. King prawns, ħanibqgħu fuq il-ħut, u d-deżerta. U d-deżerta naqra ġelat ta' ċikkulata. All right, ġelat ta' ċikkulata, tajjeb. Ma nagħmlux ħafna. All right, eħe. All right, tajjeb. Top il-ħut inti. Nħobb kollox, ta' nħobb kollox, basta mhux ħafna. All right, l-ewwel mistoqsija ħanet ilqu bil-ħames minuti u għaw setta mistoqsijiet importanti tirrispondihom kollha. Mela l-ewwel mistoqsija hija Mario u t-tisir, inti tgħix waħdek, allura x'tagħmel biex tiekol? Tissajjar kuljum. Ħan ngħidlek, meta inti tkun qed tgħix waħdek, trid tadatta ruħek li l-iktar ħaġa importanti li ma tibdek il-ġu ħissib xi ħaġa x'tieħor. Ftit id-dar mill-inqas. Allura, jifim li għaddattajt ruħiem xi nies li jilin ikol għandhom issa 20 sena u jafuni sew. Ħbib u t-murandhom. Murandhom jew bliedem ma kienx hemm pillu. Nħobbi Ċajniż ukoll, allura. Allura tħobb li kellċen. Jiġi naqra malajr f'xi mutur, jiġi minn ngħidlhom illi naqra xi ħaġa żgħira u leħa li ma ngħidux x'niekol għax inkella. Jiġibil miskien within 15 minutes jew 20 minutes kol. Illallu, take away. Dejjal qot with il-line jien allura. Hemm ħafna. Hemm kemm irrid. Tajjeb, jiġifieri li kellċenis u għalli kell. Mhux kol, mhux dejjem. Imma tħobbu li kellċenis. Ġieli nagħmel xi naqra ravjul ta' jien. Eħe. Jiġi naqra spaghetti ta' mala ma nafx nagħmel xejn iżjed. Ma tafx issajjar ħafna. Se qod dejjet naqas saf nixxieru l-forn. Le. No. Arrejt, tajjeb, arrejt. Mela, ovvijament, ta' tajjeb, jemurru tajjeb. Mela, u jiva. Mela, l-aktar ħaġa li tbeżżak, Mario, xini? L-aħħar ħaġa li tbeżżani peress li tibda tikber fiż-żmien huwa jekk tiġi ma tiflax. Għax imbagħad ikollok iċċempel lil xi ħadd u titlajnuna għax inkella waħdek ma tibdix kampa. Dik tbeżżani naqra jes. Arrejt, u inti nimmaġinak persuna indipendenti ħafna. Ħafna, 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 ħafna. Li tiġi bżonn xi ħadd għalik hija xi ħaġa. Naħseb se tkun diffiċli. All right, okay. Inti minn raħal ġdid u tħobb in-naħa t'isfel, inti tħobb in-naħa tas-sawt. Immaġin li għedditlek ma moħok li tmurtex fin-nord. Le, le, żgur li le, jiena I'm a south person, fatti għad għext ta' meta tifel raħal ġdid, faċċata tal-bandli, faċċata tal-iskola, tal-gvern, Church Avenue, mbagħad mort noqgħod il-Vgura, Marsa Xlokk, u issa ili 20 sena u tilajn. Tieħu għalhekk jekk xi ħadd jgħidlek jekk hemm ma kontx nagħmlek mis-sawt. Jgħid li jritu. Ġieli qalulek imma. Ma naħsibx ta'. Alright, illum m'għadix da, m'għadix. Ma tagħmel l-edba differenza li ħadda. Jien mhux se nsaqsix ħadd minn fejn inti, jekk ma jkollix għalfejn biex jitini l-adress. Mhux hekk. Jien mhux se ngħidu sma inti taslima mill-ħamru ma tinteressanix. Illum il-ġurnata naħseb jiena. Le, le, ma naħsibx il-poplu Malti inbidel ħafna. Kompletament. Ġifieri speċjalment il-koppji żgħaret imurru jgħixu kull imkien u kull pajjiż kull raħal hemm minn kull imkien. Anki tara ħafna differenza, pereżempju jkun hemm ir-raġel minn ximkien min-nord u l-mara tkun ħafna mis-sawt u l-istess hemm ħafna hekk. Ġifieri, arrejt ikun hemm il-mixed. Mixed. Taħlita kbira. Mela, nagħti gomma li ma jkun dak l-avveniment li tħassar minn ħajtek, teliminaħ. Ilha ma mhux ħan ippassjaħ ilek ħan ikol. L-iktar ħaġa li dejqitni f'ħajti barra separazzjoni sintendi, kienet li ippruvajt inkabbar il-biznis, ġitni idea u flok li mort il-qudiem fallili. Naħseb dik dawk it-two three years ta' dik il-trauma li tħalt fiha. Kien diżappunt. Għalija kien diżappunt kbir. Allora, tu naħseb hija xi ħaġa li huwa messaġġ ukoll għax kulħadd jgħaddi minn żmien simili fil-ħajja tiegħu. Hemm inti bqajt għaddej, bqajt. Eħe, imma to be honest, għamilt parti naqra mhux ħażin minn ħajta kont imkisser finanzjarjament għax meta taħdem xi fuq xi ħaġa kbira u tfallilek. M'hemmx tagħmel.
Tajjeb, għadna ħajji. U mela, going strong. Mela, mis-soqsi joħra, kont miż-żewweġ, l-lum separat, pero ġili għaddit lek memuħuk li terġa t-żewweġ. Ġili xtaqt? Le. Mxan għotni d-dajan għajlik, bieb nisa għandi ħafna, nitkelmu, ġili ħriċtu koll, pero li nerġa nitħol xi ħaġa ta' żwieġ, responsabbiltà kbira għaddejt minnu darba. Forsi kien hemm perjodu li kien bellezza ħafna, kien sabiħ ħafna, kien ġiex tfal, inħobbhom ħafna, illum nannu ta' tifla d'erba' snin, allura ma nixtieqx nerġa' ngħaddi, ma niżgużgu li ma nerġa'. Xi ħaġa ta' darba kienet sabiħa. Għalqet il-bipala. Hija storja, storja ta' xi ħadd għalaqa għalaq il-ktieb. U l-ktieb magħhom. Tajjeb. Nammirak ħafna kif titkellem. Inti għandi ħafna slalef hu. Ħafna nies isaqsuni Mario għalfej jiġġemma slalef. Għax Mario salib kbir. X'in idi ta' slalef? Eżatt se ngħidilek di storja ħelwa ħafna antika. Jiena kelli sija tal-mużew. Kelli sija tal-mużew, kienet toqgħod magħna. U kienet minn dawk tal-mużew ma' vervexxenti tal-Onnella. Ta' karomx inti. U di kienet kull nar ta' ġimgħa morru l-belt naraw il-kurċifista Ġesu. Jien kont għadni żgħiru dal-kurċifisti li kien ibeżżani ħafna ħafna ħafna. Kienet tgħid li tibżax minnu dak iħobbok taf kif jagħmlu da tal-mużew da u jiena bdejt inġemma l-kurċifissi għax. U llum għandek kollezzjoni kbira, xitan għandi ma jtħożur. Bej wieħed uħor taf kemm għandek. Imden li mal-ħajt ma nafx, però kollox hemm xi 400. Il-lanġli, 400 salib. Mela, apparti ħafna affarijiet oħra, il-ħin skada. M'hemmx tagħmel. Mario, ġifieri rispondejt il-mistoqsijiet kollha, però ġifieri kull ma kellew hekk irrispondejtu, ġifieri kif attenti il-logħba rbaħta. Jien nixtieq nirringrazzja lilla Roma Restaurant li ovvjament tagħna dan ir-regal. Nixtieq nirringrazzja lilek għaliex nemmen li inti ħanajda bl-Ingliżi what you see is what you get. Kif tkun minn wara l-kwinti, tkun qudiem il-kamera, ġifieri persona onesta u open ħafna u għalhekk nieħu gost u ħaddi gost li aċċettajt li sedin għall-VIP lunch. Grazzi. Grazzi lilek ukoll. Grazzi lilek kulla Roma Restaurant li klali s-sena Roma morru nieħdu pjaċir. Grazzi lilek. Grazzi lil Ryan fidej sibtek fidej Ryan issa.